Il-poplu fir-reġjun Spanjol ta' Katalonja llum ivvota f'elezzjoni kruċjali li sejħet mill-Gvern Spanjol wara r-referendum kontroversjali ta' ġimgħat ilu għall-indipendenza tal-Katalani. L-elezzjoni, li r-riżultat tagħha għandu joħroġ tard billejl, qed involvi l-partiti li jridu Katalonja indipendenti u oħrajn li jridu li r-reġjun ikompli bħala żona semi-awtonoma ta' Spanja. L-elezzjoni hi waħda mis-silta għall-aħħar, madankollu ftit hemm prospetti li din għandha ssolvi tassew il-kriżi politika tal-Katalonja. F'Ottubru l-Gvern tal-Prim Ministru Spanjol Mariano Rajoy kien keċċar il-Gvern Katalan filwaqt li ddikjara referendum fil-Katalonja fejn il-maġġoranza kienu votaw għall-indipendenza bħala eżerċizzju illegali. L-indikazzjonijiet issa huma li mal-miljun votant li sa ftit ilu kienu indeċiżi jista' jkollhom il-kelma finali dwar il-Katalonja. Skont l-istħarriġ qabel l-elezzjoni, il-Partit Repubblikan tax-Xelluk tal-Katalonja li hu favur l-indipendenza der favorit li jispiċċa l-akbar entità politika fir-reġjun. Dan il-partit jista' jispiċċa b'vantaġġ żgħir fuq il-partit li jrid laqda ma' Spanja u fost pronostiku li l-partit ta' Carles Puigdemont li ġimgħat ilu tkeċċa President tal-Katalonja jispiċċa t-tielet.